Bonġu għalikom, ġejt nagħmel ftit twedijiet. Waħda lil kull qaddis biex forsi xi ħadd minnhom jinteressa ruħu jismani. U ġejt hawnhekk għax dal-post hekk magħruf bħala Tas-Santi. Biex ngħid id-dritt mhux magħruf Tas-Santi minħabba li kien hawn ħafna devoti li kienu joqogħdu jiġu hawn u jagħmlu wedid bħali ta'. Magħruf Tas-Santi għaliex kien hawn xitla li kienet tikber f'din iż-żona biss, u hekk kienet magħrufa Tas-Santi. Ara, ħanejnkom. Dan ir-raħal tal-lum huwa magħruf għall-bidja tiegħu tul is-sena kollha. U anki fi żmien kien hawn diversi irtsijiet li aktarx kienu tal-ordni tal-kavallieri. Tgħiduli kif nafu. Għaliex daw ħallew it-trademark tagħhom warahom bl-armi tal-familja tagħhom. Fosthom hemm il-Grammastru Alov Dewinjakor, neputih Adrian Dewinjakor, li laħaq Grammastru wkoll warajh, avolja ftit nafu bih. Devilena, u anki Darowan. Dawn kienu jħallu il-merħliet tal-ordni, għaliex daw kellhom kemm xi ġmiela, f'idejn ir-raħala u l-bdiewa ta' din iż-żona biex joqogħdu jindukrawhom. U hawnhekk kien post ideali għall-kavallieri fejn setgħu jiġu hawn jikkaċċjaw il-tajr u anki l-fnik salvaġġ. Għax il-kavallieri kienu mitla tal-kaċċa, kaċċaturi kbar. Anki ta' tfajliet u nisa kienu kaċċaturi magħrufa imma jaħalluha mal-ġem dik. Aktarx ukoll li kien hawn orfa ftit imdaqsa hawnhekk li kienet tintuża bħala kappella għal dawn ir-raħala u l-bdiewa tal-inħawi. Intbaħtu fejn ġejna? Ġejna ġewwa r-raħal tal-Imġarr ħa naraw x'ħajofrilna. U s-sagra flawt taru kollha. Naħseb baqta kemm ħajrnexxu dal-wedit li għamilt. Laqqas ħaq mort il-mużew nix-Santi, ġietni għolja dal-għodu. Ir-raħal tal-Imġarr huwa wieħed antik ferm li jmur lura għal żmien Neolitiku, magħruf ħafna minn qasassin l-kbar u l-bassara tal-oraklu fit-tempji. Xi ta' dan huma diversi fdalijiet misjuba f'dawn in-naħat, fosthom tempji, oqbra u anki ġebel megalitiku fost oħrajn. Mal-medda ta' żmien huwa żamm il-karatteristika tiegħu bħala villaġġ ta' paċi u tranquillità, maqtuħ mill-irħula l-oħra dawra mejt. L-isem tal-Imġarr iqan għal diversi opinjonijiet dwar il-provenjenza tiegħu. Fit-terminu sempliċi tiegħu, kif nistgħu nifhmu aħna llum, il-kelma Mġarr tfisser li xi ħaġa inġarret minn post tal ieħor, aktarx il-merħliet stess li kienu jinġarru f'dawn l-inħawi mir-raħħala sabiex jinqatgħu mill-qalba tal-irħula residenzjali. Jaf jagħti il-każ li l-isem ġie wara li kienu nġarru il-ġebel megalitiku li nsibu hawn fuq sabiex jiffurmaw tempji.
Teorija oħra tgħid li imġar hija taħsira tal-kelma maġira li tfisser ġirja. Forsi kienu jagħmlu l-maratoni fi żmien? Hemm min isostni l dan l-isem ġej mill-Arbi u jfisser ken, minħabba li qabel diversi vapuri kienu jsibu r-refuġju tagħhom ġewwa l-qala tal-villaġġ. Oħrajn jgħidu l-imġar hija l-kelma plural ta' maġira li tfisser nixxija. Għaldaqstant, ir-raħal ġie msemmi għal numru ta' nixxijat li kien hawn fl-inħawi, speċjalment għat-tisqiq tal-eliqi u l-bejjem. L-imġarrin huma nies tal-ħaġar. Aw, teħdux għalikom ta' ma jmurx ikun hemm xi mġarri li bir-rabja jaqbdu jkisser tat-televiżjoni. Qed ngħid hekk għaliex kif għadna diġà hawnhekk fl-imġar kien hawn fost l-eqel abitanti f'Malta u anki instabu diversi fdalijiet. Fosthom fil-post magħruf tat-tifel ta' Ġemma, bin Ġemma, fejn instabu diversi oqbra forma ta' erin. Din iż-żona magħrufa man-nies tal-lokal bħala erin il-lut. Skont il-fema ta' wħud hawnhekk kienu joqogħdu kolonja ludija li aktarx kienet eremita u tħobb toqgħod il-bogħod mill-miġema tan-nies. Speċjalment jekk kien hemm xi Maltin li kienu joqogħdu jtambrulhom u jdejqulhom kull m'għandhom li għandhom reliġjon differenti minn tagħhom. Peress li ma nafux kif aħna ngħidu fuq dak u fuq l-ieħor u kontra dak kontra l-ieħor, speċjalment meta nkunu għadna kif irfisna il-barra mill-għadba tal-Knisja u tgħidulix li mhux veru. Skont fra Girgor de Domenicis, l-erin iż-żgħar, iċ-ċelel iż-żgħar kienu aktarx postijiet fejn setgħu joqogħdu jużaw bħala residenza dawk il-lut jew Maltin li jridu jħadnu din ir-reliġjon ludija. Filwaqt l-erin il-kbar aktar spazjużi kienu jintużaw bħala l-imqades fejn joqogħdu jitolbu flimkien. Intom tajdu li inti maċ li hawnhekk kien hawn l-oqbra. Iva veru, għandkom raġuni, ma l-oqbra li nstabu hawnhekk kienu Rumani mhux tal-lut. Għaliex aktar xi ċimiterju ludi jinsab ġewwa l-imtarfa fejn hemm il-post u l-oqbra magħrufin bħala Kabar il-Lewt. Kemm ta' tajjeb hux. U hawnhekk instabu wkoll xi fdalijiet ta' ġarar tal-fuħħar miż-żmien il-Feriċi. F'kelma waħda dawn l-erin u ċ-ċelel raw diversi nies mill-Feriċi, Rumani u anke Lut. U mal-entratura tal-bib tagħhom dejjem kellhom it-tabella Come in, we're open għax il-kulħadd kienu jaċċettaw. L-istess għadna. L-istorja antika tar-raħal tal-imġar hija vasta u munija b'tempji ta' żmien Neolitiku. Wieħed minn dawn is-siti huwa magħruf bħala ta' Ħaġrat, fejn fih insibu żewġ binijiet megalitiċi ħdej xulxin. Dawn it-tempji instabu f'għalqa fejn dehru bħal ħaġar ħireġ minn ħodba fin-nofs. Sit l-għalqa stqarr li żmien qabel kien kisser xi biċċiet mill-fdalijiet megalitiċi sabiex jibni dwejra u anki farrak xi fuħħar misjub biex jużah bħala deffun. Iż-żewġ binijiet megalitiċi f'dan is-sit jikkonsistu fil-binja prinċipali jew it-Tempju tal-Punent mibnija bi 3 absidi f'forma ta' nofstont, bid-daħla prinċipali tat-tempju li wieħed jasal għaliha permezz ta' taraġġ. Dan il-bini jmur lura għall-bidu tal-fażi ġgantija, magħruf bħala żmien il-ħaġar, daqs 3600 sena qabel Kristu. Aktar tard fi żmien il-Bronż fis-snin 3300 u 3000 qabel Kristu fil-fażi ta' Saflini twaqqet binja preċedenti sabiex inbnew 4 tikmamar żgħar b'kurutur bejniethom. Fost il-fdalijiet li nstabu, fosthom ġarar tal-fuħħar, nistab ukoll abbozz ta' binja aktar x'tempju li seta' ġie mfassal bħala mudell għal xi tempju ġdid. Sit
ieħor magħruf huwa dak ta' Skorba li jinsab fiż-żona taż-Żebbieħ. Minn żminijiet antiki sa jmorru lura għal bidu tas-seklu 20 kienet deret ġebla megalitka ħirġa l barra mill-art ta' għalqa, tant li bdiet tissejjaħ il-menħir ta' Skorba. Wara li stabu fil-viċinanzi xi fdalijiet fuħari, inħasset il-ħtieġa li jsiru l-iskavi sabiex jaraw hemmx evidenza akbar ta' fdalijiet. Fl-1961 beda tħaffir taħt l-arkeologu David Trump u da maddej għal madwar 4 snin. Istabu mhux biss żewġ tempji neolitiċi simili ħafna bħala struttura u perjodu ta' żmien għal dawk ta' ħaġrat, iżda wkoll numru ta' pedamenti ta' arajjex li aktar xin-nies ta' dak iż-żmien kienu jgħixu fihom. Din is-sejba hija importanti ferm għaliex turi l-ewwel eżistenza ta' raħal sħiħ ġewwa l-gżejjer tagħna. U li minnhom wieħed seta' jara r-riżorsi li bihom kienu jgħixu n-nies tal-preistorja, b'ħxejjex varji u numru ta' bejjem li kienu jrabbu. Iż-żewġ siti ta' ħaġrat u ta' Skorba huma mniżla bħala parti mit-tempji megalitiċi f'Malta fil-lista ta' wirt dinji tal-UNESCO. Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? L-imġar ma kienx post importanti biss fi żmien preistoriku, iżda anki aktar tard. Għaliex kif għadna hekk tista' ssib il-kwiet u l-paċi kollu tad-dinja. Allura ħafna sinjuri sta bene dak li kienu jixtiequ li jinqataw għalihom mill-kumplament tal-merħla Maltija biex joqogħdu għall-kwiet u l-paċi, mhux hekk? Allura kienaw u għataw diversi binjiet u torrijiet ferm antiki. Fosthom palazz li jmur lura għal ħafna u ħafna żmien, magħruf bħala Kastell Zammitellu. Hemm min jgħid li dan il-kastell imbena fis-seklu 17, iżda m'għandna xejn dokumentat li xeddan. Li naf żguru li imbena mill-familja Piskopo Manduka Maċedonja Zammit fis-seklu 19, aktarx bħala residenza sajfija, villaġġatura, sabiex jiġu u jqattaw il-kumplament tas-sajf il-bogħod min-nies. Dan imbena fuq il-mudell tal-famuż Tower of London tar-Reġina Ingliża. Dak żmien konna taħt l-Ingliżi, aħna billi nkunu ftit copycat xi kultant x'fiha, mhux hekk. Marbut ma' dal-kastell hawn leġġenda ferm sabiħa u jiena naf li kemm jiena u anki intom jogħġbukom ħafna l-leġendu x'vera, mela ħa ngħidilkom, poġġu bil-qiegħda. Mela waħda mit-tfal ta' dil-familja nobbli xtaqet li ssir soru. Tgħidu li x'fiha ħażin daqshekk, le ma fiha xejn ħażin, anzi affattu. Iżda l-familji nobbli kienu jixtiequ jitħaltu ma' familji nobbli oħra biex ikomplu jkattru l-ġid tagħhom. Min għandu aktar irid jgħid il-Malti? U dari ma kien hemmx l-opportunitajiet tal-lum biex koppja tiltaqa' flimkien minn wara dar il-ġenituri, jinnaf jeċċettjaw fuq is-social media jew nkella b'xi video wkoll, anzi kienu propju il-ġenituri stess li ħafna drabi kienu jikkombinaw il-koppja flimkien. L-istess ġara f'dan il-każ. Mister it-tfajla għażel ġuvni sabiex it-tfajla tiżżewġu. Kontra r-rida tagħha naturalment. Kollox kien lest għażwieġ. Iżda ftit jiem qabel. Il-tfajla ma staw subhom kien u daħlu f'kamrita u ma nafx fejn aktar u daru bdew iduru postijiet lawdu lin. U din it-tfajla baħ sparixxiet. Damu jfittxuha jiem sħaħ u ma sabuhiex. U allura għataw li mietet. Mhux hekk, malajr ħelsu minnha, kisaħu bieret u marru il-knisja fuq il-bejt iddoqqu l-qampina il-mota tal-mewt. Għadda żmien u missiera waqt li kien rieqed ħolom ħolma bit-tifla tiegħu. U ra ċara kristall libsa ta' soru mamxa bid-dawl. Nimmaġina li ħaqata mal-lira, ruħ kienet, jekk kienet mejta kif qed jgħid.
Skontu, it-tifla qaltlu li imietet mhux għax jien naf fetlilha minħabba li ma rridx tiżżewweġ marret taqbes minn x'imkien. Iżda din ħarbet, daħlet soru u waqt li kienet qed iddewwi xi nies li weġġaw bil-gwerra mardet u mietet. Issa ġisimha ma nafx jekk sabuh xew le, u ma nafx laqqas jekk hux vera jew le li missiera rad il-ħolma. Jaf kienet jikdeb. Ħanajdilkom jien ma tantx naf daħi alla volja ma nafux. U mhux vera jew da ġej biżwieġ ikkombina żwieġ u hej Casanova. Bini ieħor importanti fl-Imġar insibu diversi, varjetà ta' torrijiet li għadhom imwaqqfa minn żminijiet antiki. Fost dawn insibu diversi torrijiet li bnew il-Grammastri tal-Ordni tal-Kavallier ta' San Ġwan sabiex jipproteġu il-kosta Maltija. Dawn is-serje ta' torrijiet kostali ibnew taħt il-Grammastru Lascaris u aktar tard mis-suċċessur tiegħu il-Grammastru Deredin. Lascaris bena 3 torrijiet distinti ġewwa l-Imġar, bitnej minnhom għadhom intatti. Dawn it-torrijiet huma it-Torri Tajn Tuffiħa, magħruf ukoll bħala Torri Tajn Mixkuka, fuq id-diżinji tal-perit Taljan Vincenzo Maculani. U t-Torri tal-Lippija, magħruf ukoll bħala Torri tal-Ġnejna, maħdum mill-istess perit fi struttura simili ħafna ta' dak preċedenti. Dan it-torri kien twaqqaf bl-isem ta' Torre del Miġarro u kellu kappella dedikata lil Sant'Agata. Iż-żewġ torrijiet ġew mibnija fis-sena 1637. It-torri ieħor li nbena mill-istess Grammastru Lascaris fl-Imġar huwa magħruf bħala it-Torri ta' Blatmosa jew it-Torri ta' Capra, li hija l-kelma Taljana b'riferenza għall-istess annimal. Inbena fl-istess sena ta' tnejn l-oħra fl-1637, iżda waqa' ma' żmien mingħajr ma reġa' nbena. Skont l-inġinier tal-Ordni Charles de Mondion, dan it-torri kien diġà delapitat, jiġifieri mwaqqal kollox, sal-bidu tas-seklu 18. Kull min jgħaddi mill-pjazza tal-Imġar ma jistax ma jilmaħx il-knisja imdaqsa b'tsuntir enormi qudiema iddedikata lill-Avukata tas-Sema li għal kontra tal-avukati kollha di missejra l-infern. Santa Marija. Dita warajja ma kienx l-ewwel parroċċa li kien hawn ġewwa l-Imġar. Fil-fatt l-Imġar bħalma ġrala Malta għaddiet minn ħafna ħakmiet differenti fejn tidħol ġurisdizzjoni ekklesjastika. Ftit kliem, taħt min kienet tagħmel parroċċa. U l-ewwel kienet ir-Rabat imbagħad il-Mellieħa, in-Naxxar u saħansitra l-Mosta. Daret dawra Mejt Zugraga, kif daru l-Imġarrin. Illi ddejqhom mbagħad joqogħdu jduru l-ewwel imorru bil-pass, għax tinsewx, qabel ma kellhomx karozzi, kollim kien bil-mixi kienu jmorru. U ngħidu għak kif inhi. Minn hawn sal-Mosta, hawn ġibda mhux ħażin. U allura x'għamlu? Qabdu u marru għand l-Isqof Paċ u qalulu bluġiħ ta' ras u bl-istrapazz tas-saqaj li kellhom. L-Isqof Paċ li ngħidu għak kif inhi ma tantx kien xi wieħed li jħobb jimxi, fehem il-problema tagħhom u aċċetta li jwaqqafhom parroċċa. Dan ġara fit-12 Ottubru tal-1898. Bl-ewwel kappellan tagħha ikun Dun Ġilormu Katkuti. Bħala knisja parrokjali xtaqu li issir il-knisja dedikata lil Santa Marija li kienet ilha wieqfa sa mill-1400. Damu jirranġaw l-ewwel tax kellha bżonn maintenance mhux ħażin. Sakemm fl-1918 iddeċidew li ma kienx worth it li jkomplu jqanċu fiha. Kien aktar aħjar li waqgħuha u jibnu oħra ikbar u isbaħ mill-ġdid. U hekk ġara, insomma mhux sar ngħidilkom jiena, kompli spjegalhom ejja għajdilhom għamel xi ħaġa. Take me where you go.
When the sun goes down like a lightning bolt, we will make a sound. L-imġarrin, flimkien mal-kappellan Ketkuti, bdew jirsistu sabiex jiġbru fondi għal bini ta' knisja ġdida iddedikata lill-istess Madonna. Fl-1912 tqiedet l-ewwel ġebla tal-knisja ġdida biex 10 snin wara waslet il-vara titolari ta' Santa Marija. Ix-xogħol beda miexi bil-mod ħafna, anki minħabba raġunijiet ekonomiċi. Minflok Ketkuti li laħaq kanonku tal-Katedral tal-Indina, laħaq kappellan Dun Edgar Salomone fl-4 ta' April tal-1931 u minn hawn ix-xogħol ħaqqa b'żaġmiela. Sabiex kun jista' jsostni l-bini tal-Knisja, Dun Edgar talab lil kull familja tal-imġar toffri bajda fil-ġimgħa bħala donazzjoni. Il-kopla l-kbira tlestiet ftit qabel il-gwerra fl-1939 biex xogħol li kellu jerġa' jieqaf għal darb'oħra. Għalkemm kien fadal xi affarijiet żgħar oħra x'isiru, il-Knisja ġiet imbierka minn Monsinjur Ġilormu Ketkuti bħala delegat tal-Arċisqof Dun Mawru fit-13 ta' Awwissu tal-1939. Għalkemm ix-xogħol waqt il-gwerra waqaf, il-ġbir baqa' għaddej u nġabru madwar 4,000 sterlina oħra biex komplew bil-ħidma fl-1946. Sentejn wara, fit-2 ta' Ottubru tal-1948, il-Knisja kienet tlestiet minn kollox u ġiet konsagrata mill-Arċisqof Michiel Gonzi. Bl-ewwel kappellan tal-Knisja ġdida jkun Dun Orazio Vella li ħa post Dun Edgar. Minn barra il-Knisja prinċipali ta' Santa Marija, insibu diversi kappelli oħra mitla tal-imġarrin u tal-madwar. Fost dawn hawn kappella ċkejkna magħrufa bħala tal-Madonna tal-Ittra. Taħsbux li l-Madonna kellha xi titlu ta' din ix-xorta? Ma kienx postiera, le. Mela kien ċertu wieħed Giovanni Maria Xara li fl-1615 xtaq jibni kappella iddedikata lil Santa Marija. U fost it-titli kollha tal-Madonna, xtaq li l-kappella jiddedika lil Santa Marija ta' Hodegitrija, dik l-ikona griga magħrufa tal-Madonna bil-bambin Ġesu fiħdana biex tifhmuni. Din il-Madonna kienet meqjuma ferm fil-belt antika kattolika ta' Kostantinopli. Qabel ma ġew it-Torok Ottomani u ħadwa taħt idejhom taħt il-kman ta' Mehmed it-Tieni biex imbagħad inbidlet għall-isem tal-belt kif nafu llum, Istanbul. Insomma, minn Hodegitrija dawwarnija għal Madonna tal-Itrija biex imbagħad waslet għal tal-Ittra. Post-woman ġabuha. Fuq l-altar tal-ġebel tagħha kien hawn kopja ta' din il-pittura li għajdu kienet magħmula mill-Qaddis San Luqa. Fuq il-bejt tal-kappella għaw ampina tal-bronz u qudiema kien hawn ċimiterju żgħir. Insomma min irid għadu jista' jiġi sal-lum u jara din il-kappella ħelwa. U jekk kolkom xi dedika jew wieda ġibuha, iktbuha fuq ittra u tu għal-Madonna, imposta wiela. U sa tgħidilkom le, għafolja mhix postwoman u xekk. Fost il-ħafna kappelli li hawn ġol-imġar, insibu oħrajn li ma' żmien spiċċaw għal kollox. Fost dawn kien hemm il-Knisja dedikata lil San Pietru li kienet tinsab qrib minn Ġemma, imwaqfa ġus patronat mill-familja Ferriolo. Skont il-vista pastorali tal-Isqof Molina fl-1678, huwa jgħid li l-kappella kienet ilha mal-100 sena mwaqqa. Fiż-Żebbieħ ukoll kien hemm knisja oħra iddedikata lil Santa Marija fis-Sebbaħ, li kien l-isem ta' Żebbieħ fi żmien. Il-kappella kienet taħt it-tmexxija ta' Vincenzo Cumbo li kien responsabbli miċ-ċelebrazzjonijiet li jsiru fi ħdana. Iżda minħabba ċkunija tagħha din ġiet magħluqa mill-Isqof Balaguer f'nofs is-seklu 17 u profanata biex ma tibqax titqis bħala post sagru.
Kien hemm ukoll knisja li l-Isqof Balaguer profana dik iddedikata lill-Arkanġlu San Mikil ftit l-isfel mill-Oljiet ta' Binġemma qabel ma titla' lejn ir-Rabat minn Wied Gerzuma. Fi żjara tiegħu tal-1636 l-Isqof sab li din il-kappella ma kienitx għadha tintuża u sfat abbandonata. Għalhekk ordna li jibdew jieħdu ħsieba minnu fih. Iżda ma da mhux wiss sakemm raġan telef l-interess minnha u ħallew abbandonata għal darb'oħra bl-Isqof Balaguer li ma kellux għażla oħra ħlief li għalaqa b'mod permanenti. Il-kappelli forsi ntilfu, imma l-arja pura u li fl-imġar għadhom le. Avolja ma naħsibx li ħandumu wis sabiex naraw dil-dura kollha tinbidel fi blokok tal-konkrit, dik il-moda. Għal min jaf ukoll l-imġar huwa magħruf ħafna għal din il-frotta sajfija bnina tal-frawla. U hawnhekk ta' kull sena jagħmlu festa b'ċelebrazzjoni lill-frawli. Iva, COVID permitting, għaliex dis-sena kellha tinqabes minħabba fih. Nittamaw li s-sena d-dieħla issir festa frawli ħalli niġi hawn u nagħmel ġurnata nikol il-frawli minn fuq stend għal ieħor. U għet nsemmi l-frawli għabaddi ħafna ġuħ, ħammur nara, jekk insib xi bidwi li fadallu forsi xi skutella jew tnej. Għafolja għadda żmienu, ħallikom biex qabad nil-ġuħ. Imma qabel ma ninsewx l-istessu tal-okkażjoni, Mir-raħal tal-imġar għar-raħal li jmiss.